Il-festi tal-indipendenza li laħqu l-qofol tagħhom bil-mass meeting fuq il-Fosas tal-Furjana kellhom diversi attivitajiet fuq numru ta' ġranet, li fihom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil spjega f'aktar dettall diversi proposti li diġà kien ħareġ bihom u għamel oħrajn ġodda li jwieġbu għal bżonnijiet u għax-xewqat tan-nies issa u fil-futur. Għax qed jagħmel Simon Busuttil mhux jaħbi u jgħid li l-ġurnalisti jistennew l-elezzjoni għax inkella ħadd ieħor jikkupjah fil-proposti kif kien qal Joseph Muscat qabel l-aħħar elezzjoni. Imma jagħmel il-proposti issa tiġi meta tiġi l-elezzjoni biex għall-inqas il-gvern ikollu xi jikkopja għax għandna gvern li s'issa kull ma wettaq tiegħu kienet ir-roadmap li kellu tassew dik tal-miljuni fil-Panama u fil-ħafna skandli li diġà kienu fil-forn sa minn qabel l-elezzjoni. Simon Busuttil fil-jiem tal-indipendenza kellu l-okkażjoni jispjega u jagħmel dawn il-proposti. L-attirazzjoni lejn Malta ta' industriji ġodda ta' kwalità bħal fintech illi tlaqqa servizzi finanzjarji ma' teknoloġija, il-loġistika biex inkunu fus ta' servizzi ta' loġistika fir-reġjun tagħna u industriji ġodda oħrajn imsemmijin fid-dokument ta' viżjoni ekonomika tal-Partit Nazzjonalista. Taħriġ għal ħaddiema ħalli f'dawn l-industriji ġodda ta' kwalità jaħdmu u jaqlaw il-pagi tajbin il-ħaddiema u iż-żgħażagħ Maltin. L-ebda diskriminazzjoni fiċ-child care b'xejn għax il-ġenituri kollha għandu jkollhom l-appoġġ tal-Istat biex uliedhom minn żgħar ikollhom kura u edukazzjoni bikrija. Użu ta' sick leave f'każ ta' mart anki ta' tfal għax l-Istat Malti għandu jgħin kemm jista' lil ġenituri t-tnejn irabbu u jaħdmu. Trasport b'xejn għat-tfal tal-iskejjel kollha anki dawk privati u tal-Knisja, miżura li tkun spinta lil ġenituri u tajn ukoll it-tnaqqis tal-problema kbira ta' traffiku. Light Railway għal Malta u Għawdex u dan naturalment flimkien mal-mina għal Għawdex illi Joseph Muscat issa tilef 3 snin fuqha. Xiri tal-elettriku minn fejn jaqbel lill-pajjiż, fosthom jiġifieri mill-interconnector tal-Gvern Nazzjonalista biex da jibqa' jagħtina l-irħas elettriku kif qed jagħtina bħalissa u mhux nintrabtu b'katina għal snin twal ma' power station għalja, dubjuża u tinten. Enerġija ferm aktar nadifa bl-iżviluppi kontinwi li qed isiru fit-teknoloġija. Aktar drittijiet u poter lin-nies kollha anke b'ministeru apposta flok kif qed isir bħalissa konċentrazzjoni tal-poter f'idejn il-ftit bil-korruzzjoni li tirriżulta minn konċentrazzjoni bħal din. Sigurtà għalina f'pajjiżna stess, għax il-liġijiet u l-ċekkjar lil min jingħata viżas, pereżempju jew passaporti, ikunu osservati bir-reqqa. Mhux kif qed jiġri bħalissa bil-viżas mogħtijin bit-tixħim u allura b'teddida kbira għas-sigurtà tagħna. U ma' proposti oħrajn għajnuna lil dawk li qed isibuha diffiċli laħqu mal-kirjiet li qed jolew l-aktar propju għal dawk bidħul baxx. Dan hu kif issir politika serja. Min ma jkunx iffukat fuq kemm se jdaħħal miljuni f'commissions għal ġol kumpaniji segreti, imma jkun iffukat fuq x'se jagħmel għan-nies.